Il-Gvern ma jaqbilx u qed joġġezzjona għal ħruġ ta' permess biex fil-Freeport isiru operazzjonijiet ta' manutenzjoni ta' riggijiet taż-żejt għal perjodu ta' sena. Il-Bord tal-MEPA approva applikazzjoni biex jingħata dan il-permess b'6 voti favur u 3 kontra. Ir-rappreżentant tal-Prim Ministru fuq il-Bord tal-MEPA l-Avukat Joseph Samut ivvota kontra. Il-Gvern qal li dan il-vot jirrifletti il-pożizzjoni tal-Gvern. L-ewwel waħda huwa l-interess nazzjonali. Jiġifieri kif rifless fil-policies tal-Gvern. Il-policy tal-Gvern hija waħda ċara illi kemm jista' jkun irridu nirritornaw lura ħafna kemm jista' jkun minn dak li ġie mtellef lir-residenti ta' Barżebbuġa Marsa Xlokk mill-Gvern preċedenti. U ma kienx tagħmel allura sens illi wieħed jivvota favur proposta illi il-Port ta' Marsa Xlokk jiġi konvertit naqra issa f'dry docks oħra. Barra minn hekk hemm l-interess tan-nies ta' Barżebbuġa u anke ta' Marsa Xlokk għax indirettament nies ta' Marsa Xlokk li jintlaqtu illi jekk inti ħad tippermetti iktar sfreġu il-bajja ta' Barżebbuġa dan ifisser id-drittijiet tagħhom ħajġu imkasbra u dan żgur mhuwiex fil-policies f'moħħ il-Gvern preżenti Laburista. Nhar is-Sibt il-Gvern qal qabad lill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali biex minn issa jekk tali permess joħroġ jappella kontra tiegħu. Fil-passat permessi simili ħarġu għal żmien qasir biex isiru xogħlijiet fuq proġetti speċifiċi ħafna. Il-Gvern insista li ma jaqbilx li din is-sistema tiġi mibdula u li l-Freeport jingħata permess miftuħ għal dawn ix-xogħlijiet. Intant is-Sindku ta' Barżebbuġa Joe Farrugia laqa l-pożizzjoni tal-Gvern. Ringrazzja doppju wkoll lill-Prim Ministru li mal-Kunsill batlu dak l-intervent mal-ewwel passi biex dal-proġett ġewwa Barżebbuġa ma jseħħx. Għaliex aħna dejjem sħaqna li Barżebbuġa m'għandix tiġi dokkjart. Qatt ma konna kontra l-iżvilupp imma li Barżebbuġa tiġi dokkjart ma naqblu qatt speċjalment idaħlu l-ikkijiet taż-żejt biex ikomplu jħammġu il-bajja ta' Barżebbuġa u jkomplu ikollna ħafna inkonvenjent fil-lokal tagħna ta' Barżebbuġa.